Fil-Knisja ta' San Publio l-Furjana, l-post fejn għexa l-ħafna snin Norman Hamilton, kien jinħass is-sens ta' rispett li kien iġib dan l-ikona tax-xandir, b'esperjenza kbira kemm f'Malta u anki fl-Ingilterra. Kif qal is-saċerdoti li għamel l-omelija Father Richard Grech, Norman mess il-qlub ta' ħafna għax kien ġentlom u jħobb ħafna lin-nies. Father Grech semma diversi kanzunetti li min jaf kemm il-darba daq Norman bħala disc jockey fid-diversi programmi tiegħu fuq ir-Rediffusion, Radio Malta u anke mal-British Forces Broadcasting Services. Fil-Qudiesa, Father Colin Apap, ukoll xandar u ħabib antik ta' Norman, spjega kif ġimgħa qabel miet Norman ħalla bil-kitba kif xtaq li jkun il-funeral tiegħu, fosthom ħaseb fin-nies li xtaq li jqazzu l-Qudiesa li tagħtih l-aħħar tislima. Father Colin spjega li Norman se jħalli legat sabiħ għaliex f'kull ma għamel wera irġulija, professjonalità fuq kollox umanità. Waqt il-Qudiesa spikka l-kant tal-Ave Marija mit-tenur Joseph Kalleja li kien jaf personalment lil Norman Hamilton. Iżda mbagħad spikka wkoll il-kant tal-kantant popolari Ivan Grech li kien ħaten Norman Hamilton u li miegħu barra li ħadem fl-Aġenzija tal-Ivvjaġġar kien għex għandu għal bosta snin. Attendew għal-funeral id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Ian Borg, l-Speaker Carmelo Abela u l-Kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg. Emozzjonanti ferm kienet il-kanzunetta ta' Albano La Mia Vita li ndaqqet meta t-tebut kien qed jinġar fit-tmiem il-Qudiesa b'ċabċib minn fost dawk preżenti. Minn barra s-suċċessi tiegħu fix-xandir, fil-qasam tal-ispettaklu u fil-qasam tal-ivvjaġġar, Norman Hamilton kien raġel tal-familja, tant maħbub minn martu Josette u wuliedu Davinia u Yasmin.